nitfakkarkom logħba mill-raba' round tal-Juve Tefej Trophy li qed tintlab fil-Victor Tedesco Stadium fil-Ħamru. Ballun fit-tul tal-goalkeeper Bonnici jipprova Almeida. Almeida jipprova jidħol taħt il-lesta avversarja, jiftaħ ballun tajjeb u mbagħad tkun il-xott u l-gow tajjeb hemmhekk minnaħa tal-plejer jidher li kien Ola Dotun. Li nerġgħu naraw dana il-gow li ħasar għal kollox lit-tim ta' Floriana wara li t-tim Furjanis forsi kien qiegħed jibbaża ħafna fuq l-attakk. Xut tajjeb, xut verament bomba, kienet azzjoni però ridunajdu ta' Rosalino De Almeida. Ballun finalment għand Abdullahi Ġelli kien dan għal-plejer li bxut ta' rokna ta' xibka ma ta' lebda ċans il-goalkeeper Tony Warner. Il-kick fit-tul ta' Tony Warner. Però jibqgħu żommu l-possess tal-ballun li Atletico propju palissa referi Chris Lautier saffart mim dan għall-konfront li Atletico wieħed Floriana xejn li hija kwalifikati għall-ħames round. Floriana eliminati mill-Juve Tefej Trophy. Sorpriża oħra wara dik li kellna mark iktar qabel f'din il-kompetizzjoni meta Sliema ġew eliminati minn Zebbuċ Rangers. Però din hija sorpriża oħra, mhux mistennija fil-waqt li qed naraw iċ-ċelebrazzjonijiet mill-ftit partitarji tal-Atletic. Ħasra li ma telawx il-partitarji ta' dan għat-tim sabiex jaraw dina il-wirja verament qalbinija mit-tim ta' Lija. Għal min ma ġiex jara l-partita hija sorpriża, ħadd ma kien jaħseb forsi illi t-tim ta' Floriana ħajġi eliminat mit-tim ta' Lija, tim li huwa fil-First Division. Fl-ewwel divizjoni, però nista' ngħid li huwa tim maqgħud, tim saħħtu, tattikament il-coach ħadem tajjeb ħafna. Naħseb illi mill-ewwel minuta sa kemm spiċċat il-partita dan it-tim baqa' jemmen illi jista' jġib din rebħa, kien kompatt ħafna ħadem u naħseb illi ma ndejq xejn ngħid ukoll illi kien ħaqqu joħroġ bil-kwalifikazzjoni minn din il-partita.